Infatti aħna għamilna evalwazzjoni wkoll ta' kemm huma dawn in-nies u aħna sibna li għandek numru ta' nies li dawn diġà qegħdin propju jgħixu waħedhom tajjeb li qegħdin ikkampaw bil-ħajja tagħhom ta' kuljum, pereżempju għandek żewġ anzjani li diġà qed jgħixu flimkien. Ġifieri hemmhekk m'hemmx nies li huma relatives u hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu l-appell tagħna biex ikollhom lajnuna issa mill-ġirien tagħhom, ikollhom lajnuna mill-nies oħrajn li huma relatives tagħhom li ma jgħixux magħhom imma allura jistgħu joħdulhom dawk l-affarijiet li huma għandhom bżonn speċjalment l-ikel u l-mediċini. Però aħna nifhmu wkoll li hemm ċertu nies, pereżempju inti semmejt grupp minnhom li inti għandek nies li għandhom xi farm li għandhom l-annimali. Ovvja li jekk m'hemm ħadd li jista' jgħin f'dan ir-rigward, tajjeb, jekk ma nistgħux insibu xi nies li jistgħu joħdulhom ħsieb l-annimali, jew xi tfal tagħhom jew xi relatives oħrajn, hemmhekk aħna nkun nistgħu nagħmlu dik l-exemption li propju liġi tagħti wkoll li jett li bħala SPH nkun nistgħu noħorġu dawn l-exemption fuq dawn in-nies speċjalment li jkunu jridu imorru jalfu lill-annimali. L-importanti però huwa li l-persuna ħajoħroġ biss biex imur jalef l-annimali u mbagħad jerġa' jirritorna lura lejn id-dar. Irridu niftakru din il-miżura qiegħda hemmhekk biex aħna nipproteġu lil dawn il-persuni. Tipproteġihom billi inti tkun tista' tikkontrolla kemm ikollhom kuntatt ma' persuni oħrajn. Fuq relatives li jgħixu ma' dawn il-persuni, idealment inti dal-nies jibqgħu jgħixu ma' dik il-persuni l-oħrajn kollha ħalli inti tkun ċert li inti kontenjajt is-sitwazzjoni kollha. Però nifhmu li hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn persuni li jkunu qegħdin jgħixu ma' dawn in-nies vulnerabbli ikollhom bżonn li huma imorru għax-xogħol għaliex ma jkunx possibbli li jagħmlu teleworking. Allora f'dawk iċ-ċirkostanzi mbagħad hemmhekk iva jkollna nagħtu li l-persuna jista' jmur għax-xogħol u jekk ma jkunx hemm min jista' jgħin fix-shopping dawk in-nies ukoll jistgħu proprju jmorru għal shopping ukoll ta' ikel li huma essenzjali u mediċini. Però l-messaġġ huwa li biex ver nipproteġu lil dawn l-anzjani jew in-nies li għandhom dal-mart kroniku, kemm jista' jkun huma jridu joqogħdu ġewwa. Però dawk li hemm madwarhom jagħmlu biss il-bżonnijiet li huma x-xogħol li tmur tixtri l-ikel u li ġġib il-mediċini. U nixtiequ kooperazzjoni kemm nistgħu mill-postijiet tax-xogħol fejn dawk il-postijiet tax-xogħol jekk dawn in-nies jistgħu jgħinuhom billi joffru teleworking hemmhekk ikun jistgħu jgħinu wkoll. Dan huwa kollu mezz ta' protezzjoni lil vulnerabbli kollha.